L-ewwel żewġ laqat tal-konsultazzjoni pubblika dwar il-liċenzjar tal-kuntratturi fil-qasam tal-kostruzzjoni kellhom konkurrenza b'saħħitha għalihom attendew għexieren kbar ta' nies. L-ewwel laqgħa saret fl-Iskola Sekondarja Marija Reġina fiż-Żokrija l-Mosta u għalih attendew diversi kuntratturi li jaħdmu fis-settur kif ukoll bennejja. Bl-istess mod saret it-tieni laqgħa fl-Iskola Sekondarja San Benedittu f'Ħalkirkop. Dawn il-laqgħat jiġdu l-interess kbir f'dawn ir-regolamenti proposti biex din l-industrija tassew tkun imsaħħa u jola livell tal-kwalità tagħha. Matul il-laqgħa ġie spjegat kif l-awtorità tarbel dak li jgħidu l-partijiet interessati bilan li l-abbozz ta' viż legali kun jirrifletti l-aħjar implementazzjoni. Il-konsultazzjoni pubblika mistennija tintemm fil-21 ta' April. Il-proposti huwa ppjanat li jidħlu fis-seħħ permezz tal-avviż legali bl-ewwel regolamentazzjoni tidħol fis-seħħ f'Ġunju. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni Jesmond Muscat mexxa l-laqgħat filwaqt li kien assistit miċ-Chairman tal-Awtorità u uffiċjali għolja mill-istess awtorità u għamel preżentazzjonijiet viżivi u ta' dettalji tal-proposti li wieħed isib fl-abbozz tal-avviż legali. Huwa ta' dettalji dwar iż-żmien meta kuntrattur għandu japplika l-liċenzja biex ikun jista' jibqa' jopera. Min diġà qed jaħdem fl-oqsma ta' twaqqih, skavar jew bini irid japplika sal-31 ta' Ottubru li ġej biex ikun ikompli jista' jaħdem. Ġie enfasizzat ukoll li wara l-ewwel ta' Jannar tal-2025 kull min irid jaħdem fl-industrija tal-kostruzzjoni irid ikollu liċenzja biex jopera. Matul il-laqgħat saru diversi interventi minn dawk preżenti. Dawn intlaqgħu mill-Kap Eżekuttiv l-istqarr kif l-awtorità qed tinnota kull kumment u wara l-evalwazzjoni tara fejn ikun hemm lok li jsir tibdil biex il-qafas ta' regolamenti ikompli jissaħħaħ u jitjieb. Il-pubbliku huwa mħeġġeġ jagħti l-opinjoni tiegħu billi jibgħat email fuq consultation.construction@gov.mt. L-abbozz ta' regolamenti jinsab fuq is-sit tal-istess awtorità.